F'Santa Luċija l-Prim Ministru Robert Abela kompla jitkellem dwar il-proposti tal-Partit Laburista għal-leġislatura li jmiss fosthom dawk li jolqtu lis-settur edukattiv waqt sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba. Għal-mistoqsija minn edukatur il-mexxej Laburista kellu aħbarijiet sbieħ ħafna fosthom dwar is-salarji għall-edukaturi li spjega li dawn se jkunu qed jiżdiedu wara emendi fil-ftehim kollettiv. Jekk dan il-moviment jingħata il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. U meta ngħid se jkun qed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol ifisser titjib sinifikanti fil-pagi tagħkom. Madankollu dan mhux biss hekk kif il-Prim Ministru ħabbar proposta li tolqot lill-LSCs u l-Kindergarten Assistants li issa se jkunu qed jitħallsu waqt it-taħriġ li jkunu qed jagħtu biex isiru edukaturi. U allura qed nitkellem issa dwar dawk l-istudenti li qed jistudjaw u li issa ma jitħallsux, hemm min jitħallas u hemm min ma ħanitkellem l-aktar fuq dawk allura illi ma jitħallsux biex jilħqu kindergarten educators jew learning support educators. U hawnhekk il-proposta tagħna se tkun il-miżura illi qiegħed inħabbar issa se tkun li daw se jibdew jirċievu l-ħlas kollha kemm huma waqt it-teaching practice huma wkoll. Il-Prim Ministru tkellem fuq proposti oħra żgħażagħ u l-garanzija tfal ta' 145 miljun euro. Din tinkludi l-estensjoni tal-One Tablet per Child fis-sekondarja, lotja ta' 1500 euro għal kull wild li jkompli bil-vjaġġ edukattiv wara 16 il-sena u setta kodba kull sena għat-tfal fost l-oħrajn.